Salm numru 7. Sejħa tal-ġusti lill-imħallef divin. Mulej Alla tiegħi, fik il-ken tiegħi. Salvani minn kull min jħabbatni u eħlisni, li ma jaħtfunix bħal il-jum u jqattawni u ma jkunx hemm min jeħlisni. Mulej Alla tiegħi, jekk dan jien għamilt, jekk ħatja ta' xi ħażen huma jdejja, jekk b'deni għal-ġid ħallast lil ħabibi, jew għal xejn b'xejn ħarbat l-għadu tiegħi, ħajqum l-għadu kontrija u jirbaħni, mal-art taħt riġlejh jitfani u ġieħi fit-trab jikasbarli. Mulej bil-qilla tiegħek, ieqaf kontra s-saħna tal-edewwa tiegħi. Stembaħ u għamilli l-ħaq li int ordnajt. Ħajinġemgħu il-ġnus madwarek, fuqhom int toqgħod fil-għoli. Mulej, int li tagħmel ħaq mill-popli, għamel ħaq minni, mulej, skont is-sewwa tiegħi u skont it-tjubija li hemm fija. Ħajjintemm il-ħażen tal-ħżiena u jitwettaq il-bniedem sewwa. Int li tarbel il-moħħ u l-qalb, int Alla ġust. It-tarka tiegħi hu Alla li jsalva l-minu qalbu safja. Alla hu mħallef ġust, Alla li dejjem jitħallas mill-ħażen. Tassew li l-għadu jiġi u jsin is-sejf, l-ark jissikka u jimmiraħ. Diġà ħejja l-armi tal-mewt, il-vleġeġ għamilhom għodda mikwija. Araħ, l-għadu jnissel il-ħażen, jitqal bil-qerq u jilet il-gideb. Fetaħ bir u ħafru sewwa, iżda jaqa' fil-ħofra li jagħmel hu. Fuq rasu taqa' l-ħsara li jagħmel, fuqu tinżel id-dnewwa tiegħu. Inrotħajr lill-mulej għall-ġustizzja tiegħu. Nanni isem il-mulej, isem l-għoli.